Kienu diversi dawk li inħasdu matul il-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt, hekk kif instemgħu ħoss ta' splużjonijiet. Iżda fil-waqt li wħud ħasbu li taret xi kamra tan-nar, dan ma kienx xejn għajr sekwenza fil-ġbid ta' film li għaddej bħalissa f'Malta. Il-film bl-isem Tempest, bbażat fuq il-ktieb 13 Hours, qed jinġibed f'diversi lokalitajiet madwar Malta, fosthom f'Kordin. Żorna dan is-sit is-sibt filgħodu, hekk kif kien għaddej it-tindif tas-sett, hekk kif issa se jsir il-ġbid f'post ieħor. Parti miż-żona inbidlet f'villaġġ Libjan hekk kif il-film huwa bbażat f'Bengazi. Tempest huwa dwar attakk li seħħ minn militanti Iżlamiċi fuq il-kumpless tal-Ambaxxata Amerikana fil-Libja fl-2012. Attakk li ħalla 4 Amerikani mejta, inkluż l-ambaxxatur J. Christopher Stevens. Id-direttur tal-film huwa Michael Bay, magħruf għal films bħal Bad Boys, Armageddon, Pearl Harbor u Transformers. Tempest hemm is-sem ta' diversi atturi, fosthom James Bechdel, John Krasinski, Toby Stephens, Dominic Fumusa u Freddie Stroma. Apparti Malta qed jinġebdu xi xeni oħra fil-Marokk.